Smajna l-ispejjeż tad-dar tal-Provvidenza qed jiżdiedu u d-dħul qed jonqos anke minħabba l-COVID-19. X'inhi s-sitwazzjoni fid-dar tal-Provvidenza u forsi l-appell tiegħek għall-għajnuna biex tpatti għal dan in-nuqqas? Ovvjament, ir-realtà l-ġdida kienet tfisser li ħafna organizzazzjonijiet għaddew minn dak li qed nesperjenzaw aħna. L-iktar però differenza forsi li hemm aħna fl-organizzazzjoni tagħna bħala Dar tal-Provvidenza li tiddependi kważi esklusivament fuq id-donazzjonijiet tal-poplu, tal-kumpaniji, tal-azzjendi li dejjem wieġbu għas-sejħa li kellna hija li l-ispejjeż żdiedu u dħul prattikament majna. Għal-dastant aħna ser nibdew maratona twila, maratona ta' 6 xhur ta' attivitajiet. Naf li hemm ħafna jridu jorganizzaw xi ħaġa biex jgħinu lid-Dar tal-Provvidenza u f'dan il-moment partikolari għad-Dar tal-Provvidenza nesperjenza kemm hu sabiħ li tagħti. Sabiħ li tagħti jridu mhux biex ikollna niġbru l-fondi madwar 5 miljun fis-sena li jkollna bżonn biex inkunu nistgħu nagħtu d-dinjità lir-residenti tagħna, imma f'dan il-moment partikolari nuru wkoll l-imħabba tagħna lejn Father Martin li f'dawn ċirkostanzi ser ikun qiegħed jistrieħu u jieħu ħsieb is-saħħa tiegħu biex anka nesperjenzaw sabiħ li nagħtu rigalli ilu li data ħajtu għad-Dar tal-Provvidenza wasal waqt li aħna flimkien mal-poplu Malti x'in nemmen li f'din il-missjoni ħedim mal-poplu Malti kollu dan il-missjoni li beda Monsignor Michelazzo Pardi kien 50 sena ilu inżommu għaddejja biex inkunu qed nagħtu servizz ta' dinjità lill-residenti li jgħixu hawnhekk li hawnhekk id-dar tagħhom aħna qegħdin sempliċement hawnhekk namministraw dak li kollha bżonn id-dar.